Eliana Gomez Blanco, ir-rappreżentanta Maltija għal Junior Eurovision Song Contest, kellha l-ewwel prova tagħha fuq il-palk fil-Polonja. Waħedha u b'messaġġ b'saħħtu tal-kanzunetta We Are More, Eliana tat interpretazzjoni tajba ħafna. Il-kulur vjola, id-dawl blu u l-isfond aħmar kienu l-kuluri ewlenin li spikkaw fil-preżentazzjoni tal-kanzunetta Maltija. Il-kantanta ta' 14 sena tinsab sodisfatta bl-ewwel prova f'dan il-festival li ntrebaħ darbtejn minn Malta. Aktar qabel sar magħruf li Malta se tkanta fit-tmien pożizzjoni f'dan il-festival. Fil-Junior Eurovision ta' din is-sena hemm 19 il-pajjiż qed jikkompetu u Spanja ritornaw f'dan il-festival wara nuqqas ta' 13 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.